fortifikazzjonijiet għandhom rwol importanti ħafna fl-istorja ta' Gżir Maltin. Kull ma trid tħares lejn il-port il-kbir li kienet il-kulla tista' tgħid ta' dan l-iżvilupp u tara li l-fortifikazzjonijiet huma l-mutur li jġġeneraw dan l-iżvilupp storiku. Għaliex? Għax bażikament għandek il-fortizza l-ewwel u l-belt tiġi waraja. Min kalkoli li għamilnaħna, hemm madwar jekk għoddhom flimkien 60 km ta' fortifikazzjonijiet. Fil-port il-kbir biss, iswar tal-kavalieri, għandek ħitam ta' barra fi madwar 25 km. Il-Victoria Lines fiha 12 km ħelaj. Dan li qed jiġi inawgurat illum huwa parti minn ħolqa kbira ta' xogħol li sar matul dawn l-aħħar sentejn u li qed iridu nevolvu wkoll matul is-sena li ġejja. Il-parti kbira ta' xogħol fil-fatt kienet iktar mifruxa fuq xogħol ta' barra milli dan iċ-ċentru nifsu. U tinvolvi xogħlijiet fil-Birgu, fil-Belt, Valletta, fil-Ċittà dell-Għawdex u ġewwa l-Imdina. Ix-xogħol preparatorju imbeda snin ilu. Saret dokumentazzjoni sfiqa ta' swar, pratikament saru surveys li dokumentaw is-swar ġebla b'ġebla. Naraw anka fis-seklu 18 u 17 ħafna min-nies pereżempju japplikaw l-ingrammastru petizzjoni, jagħmlu petizzjoni biex jużaw pereżempju dik il-mina biex jgħixu fiha, jużaw dik it-toqbem biex jaħżnu l-affarijiet. Hemm dokument tal-bidu tal-Ingliżi jurik li kien hemm madwar 400 familja tgħix. It was a form of social housing. Tista' tgħid li l-għażla tal-post kienet marbuta ħafna ma' xogħlijiet li qegħdin nagħmlu għax hija propju l-punt ta' tluq minn fejn beda x-xogħol ta' restaw ġewwa l-belt. Apart minn hekk hija fuq access importanti wkoll fil-Belt Valletta li diġà dak kif ngħidu bl-Ingliż on the beaten track. Hawnhekk jgħaddu ħafna turisti huma mżdin għal Mar Samxet jew ġejjin minn Mar Samxet. Allura qiegħda tiġà fuq rotta li ħaġġidlek in-nies. Dan huwa bini storiku. Bini li imur lura mal-bidu tal-Belt Valletta, fil-fat jek tħares l-facċata tiegħu tara l-arma ta' Grandmastru Verdal, kien imbena apposta dil-binja bħala maħżen. Kien maħżen però fjajdulu italjani approva di bomba, ġi mibni biex jaqla ġo fiħ, ġi ma kienx maħżen zejr, maħżen sostanzjali. U kellu pozizjoni strateġiku wkoll għaliex għax viċina u immedjatament kif iddur in-niżla kien hemm waħda mit-tliet bibien tal-Belt Valletta, il-bib ta' Mar Samxet. Li kienet tagħti ovvjament aċċess importanti għax-xwieni u l-vaxxelli li kienu jaħtlu bil-merkanzija f'dan il-port. Fis-seklu 18, il-parti fuq li tiġi ma' Melita Street, di kienet tintuża bħala skola tal-artillerija. Fit-tieni gwerra dinija, is-sular ta' fuq kien waqa' bil-gwerra. Fil-perjodu ta' seklu 19 beda jintuża mill-militar Ingliż, sakemm fl-aħħar iktar lejn żminijiet moderni nafu li beda jintuża anke bħala ċentru tal-eżamijiet. Fil-bidu kien hawn erba' tiswali, tnejn fil-pjan terran u tnejn fl-ewwel solar, u t-tieni solar kien imwaqqa. Li għamilna huwa li bnejna t-tieni solar kif kien il-faċċata oriġinarjament, u mbagħad kien hemm xogħol ta' restaw. Id-disin rrit iħares lej l-antik u jirrispettaħ, ma fl-istess ħin rrit jagħti vera kontemporanja għad-disin. Aspett oriġinali tal-binja illi irġajnu żgħinha huwa il-ventilation shafts li jinsabu fuq in-naħata wara tal-binja. Dan jinsabu ġo kull sala u jingħaqdu minn isfel sa fuq in-nett u joħorġu għal fuq il-bejt. Ukoll introduċejna il-PV panels fuq il-bejt biex niġġeneraw elettriku. Meta viżitatur jidħol l-ewwel ħaġa li ħajara u li ħaj jilqgħu huwa l-fdalijiet tal-pont l-antik oriġin tal-kavalleri ta' bib il-belt. Dana kien mitluq Sant'Irmu, ġi restawrat huwa bħala main exhibit fis-sala tal-entratura taċ-ċentru. Bħala ċentru huwa maħsub biex jinteraktja ma' tliet kategoriji ta' viżitaturi. Għandek il-pubbliku ġenerali li jixtieq jiġi introdott li s-suġġett, għandek it-tfal ukoll jiġu introdotti u wkoll jesploraw s-suġġett, però għandek ma jibqax fuq dak il-livell. Min irid jikkompli jipprofondixxi l-knowledge tiegħu fuq suġġett ħajsib post ta' riċerka
u librerija bazikament specializzata, reference library, mux lending library, u kol, għalċa li għan introduċu, lecture hall fej kunem sensila, program sħiħ matul is-sena kolla, ta' lectures minn riċerkaturi studjużi anka barranin, tul is-sena kolla jaqdu u jispiegaw suġġetti differenti. Da' ħajkunu miftuħin għal-publiku, ħajkunu bxej. Aħna xtaqna li ċentru ma jkunx xi ħaġa statika biss. Allura provajna nużaw media differenti biex intuħ ċerta ħajja. Issa l-idea hija li nużaw kemm l-element viżiv, l-element interattiv u kemm l-element statiku fil-tipo modelli tal-injam ta' scale models. Issa dan mhux ħan nagħmluh biss bħala static models imma nkat nagħmluh b'mod tridimensjonali, ġifieri ħajkollok fuq it-touch screens fuq il-monitors. Ħatara l-modelli virtuali tal-fortifikazzjonijiet mhux kif inhuma llum, ma kif kienu oriġinarjament. Imbagħad għandek l-element ukoll ta' informazzjoni, jekk mal-iddur maċ-ċentru tara ħafna information panels grafiċi fihom element kbir ta' illustrations fihom. Imbagħad hemm l-element interattiv via il-kiosks. Għandna kiosk li hemm xi 18-il wieħed u fihom presentations differenti. Imbagħad hemm bastjun barra St. Andrew's Bastion li ħajservi bħala outdoor space għaċ-ċentru. Eventualment ukoll se jkun hawn aċċess għall-internet. Minn barra l-iskop taċ-ċentru hawnhekk hawn iskop ta' public lift illi jservi għall-pubbliku biex jevita jieħu l-bjaġġo steps, ġifieri jiġi minn St. Mark Street, jieħu l-lift u jasal fuq Merita Street. Dan aħna joperha b'mod indipendenti miċ-ċentru nnifsu. Ikkalkulaw li f'dan il-post, ġifieri mis-Civil Works, sa meta daħlet l-amara, ħadmu madwar 200 ruħ. In-nefqa totali tal-proġett li d-direttura tal-restawr qed jaħdem fuqu tlaħħaq 42 miljun euro. Dan qed isir kofinanzjament minn fondi Ewropej għall-iżvilupp reġjonali fejn il-rata ta' kofinanzjament tlaħħaq il 85% tal-fondi eligibbli. Il-nefqa fuq iċ-ċentru hija ta' 2.1 miljun euro li l-istess għandu rata ta' kofinanzjament ta' 85%. Permezz tal-proġett qegħdin intejbu il-dera ta' dawn is-swar u allura b'mod awtomatiku tkun qed tivvalorizzah u tagħmlu iktar fiċ-ċentru tal-mappa internazzjonali kif jixraq wara kollox. Kieku kellu jiġi tifel jew tifla fuq jussaqsini għaliex huma importanti s-swar. Nirrispondija billi ngħidilha li huma importanti għaliex huma parti mill-fabric tal-istorja integrali li waslitna fil-ħajja kif nafu llum. Kieku ġew it-torok pereżempju biex niftehmu u ma sabux daw swar, il-kavalier kien diffiċli għalihom biex jiddefendu ruhom, kieku l-istorja kienet tkun mod ieħor llum.